Fadal 12,300 dokument tal-vot xinġabru, kif mit-tnejn bdew jitqasmu miċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxara l-Maltin u mill-Uffiċċju tal-Karti tal-Identità fir-Raba' Tgħawdex għall-Lawċin. F'kummenti ma' One News, il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt spjega l-aħħar dettalji brabta mal-ġbir tal-voti. Propju l-aħħar ġimgħa l-aħħar ċans li wieħed jista' jiġbor dokument tal-vot tiegħu. Il-ħinijiet tal-ġbir ta' dokumenti huwa mit-8 ta' filgħodu sas-satejn u l-ofsinhar u bagħad ikomplu mit-3 sad-9 ta' filgħaxija, kemm in-Naxxar u kemm ir-Raba' Tgħawdex. L-aħħar ġurnata u l-aħħar ħin li tista' tiġbor dokument tal-vot huwa l-ħamis. Il-ħamis flok jieqfu fid-9 ta' filgħaxija jibqgħu sejrin sa nofs il-lejl, kemm fl-uffiċċju tan-Naxxar u kemm fl-uffiċċju tar-Raba' Tgħawdex. Għaldaqstant nappella li dak kollha li għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot għal xi raġuni sabiex jmorru jiġbru dokument, jieħdu l-karta tal-identità magħhom. Min għal xi raġuni tilef id-dokument tal-vot jew inkella tqattalu jista' jmur fl-istess uffiċini sabiex japplika għal dokument tal-vot speċjali. Il-Kummissar Elettorali ovvjament tipprovdilu replacement ta' dak id-dokument tal-vot li kellu qabel, imbagħad ovvjament dal-vot speċjali jkun jista' jivvota bih. Jekk għal xi raġuni jinstab ieħor li kien mitluf ma tkunx tista' tivvota bih. Ġifieri tista' tivvota biss b'wieħed b'dak li huwa dokument tal-vot speċjali. Persuni jistgħu japplikaw għal dokument tal-vot speċjali sa nhar l-erba' fid-9 ta' bil-lejl. Intant nhar il-ħamis li ġej ser issir l-elezzjoni fl-isptarijiet Mater Dei, Serent Nimamo, Kerin Grek, Mount Carmel u l-Isptar Ġenerali Tgħawdex, fejn il-pazjenti se jkunu mitluba jivvutaw fl-istess sptar li huma rikoverati fih. Il-pazjenti rikoverati f'dawn l-isptarijiet se jkunu jistgħu jivvutaw bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Dawk li sa 29 ta' Mejju fis-6 ta' filgħaxija kienu reġistrati pazjenti ġewwa dawn l-isptarijiet, dawk ikunu fuq il-lista ta' pazjenti li jridu jivvutaw ġewwa dak l-isptar rispettiv. Dan anke jekk pazjent ikun ħareġ mill-isptar wara nhar it-tnejn. Ħriġt l-erba', ħriġt il-ħamis, ħriġt ġurnata wara. X'ħaj jiġri? Dak il-pazjent irid xorta jivvota ġewwa l-isptar fejn kien pazjent fid-29 ta' Mejju, fis-6 ta' filgħaxija. Jekk hemm il-darba persuna tidħol l-isptar wara nhar it-tnejn, din xorta trid tivvota fil-post hekk kif indikat fuq id-dokument tal-vot. Madankollu se jkun hemm trasport u għajnuna għal dawn il-pazjenti sabiex jittieħdu mill-isptar għal lokalitajiet rispettivi tagħhom. Ikun hemm forma ta' għajnuniet kemm mill-isptar u kemm minn persuni oħra permezz ta' tejlift, ovvjament wieħed tiddependi miċ-ċirkostanzi tal-pazjent kif tkun, sabiex ikunu jistgħu joħorġuhom jivvutaw fl-iskejjel nhar it-3 ta' Ġunju. L-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista jafża li dawk kollha li għandhom bżonn kull tip ta' għajnuna jew trasport nhar l-elezzjoni ġenerali għandhom jikkuntattjaw lill-istess uffiċċju fuq Freephone 8007 2250.